It-temp, jew aħjar il-maltemp, tema li bla dubju kienet fuq fom kulħadd fl-aħħar jiem. Dan mhux b'kombinazzjoni għaliex fuq pajjiżna kien previst li se tgħaddi maltempata kbira li anke laqtet lil ġirien tagħna fis-Sqallija. Madankollu, minkejja li kellna maltempati bir-ratt, kelliem mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ikkonferma ma' Net News li l-maltempata li kienet imsemmija mhux se tolqot lil pajjiżna. Is-sitwazzjoni bħalissa hija għadha still instabbli ġifieri, però m'hawnx instabilità kbira. Il-kbir għadda gżejjer Maltin, ir-riħ ħajonqos, jibqa' jonqos u bħala xita fadal naqra llum u naqra għada, però għal-weekend jidher li sejra aħjar. Nista' ngħid li l-maltempati li kellna li kellna l-xita kien bej fi 25 u 26 li niżel 55 mm. U sissa f'da xahar għamel 187 mm meta naqabruha mal-medja li hija xi madwar 67 mm biżnieh sewwa il-medja. Fil-fatt, pajjiżna kien ilu ma jara daqshekk xita f'Ottubru għal snin twal, dan filwaqt li Ottubru tas-sena li għaddiet kien l-iktar wieħed li fih rajna rieħ tul dawn l-aħħar snin. Intant jidher li fil-jiem li ġejjin it-temp se jikkalma u ftit li xejn hu mistenni mal-temp bħal dak illi kellna fl-aħħar sigħat. L-iktar nistgħu nbassru aħna sal-ġimgħa li ġejja maltempati kbar ma jidhirx li hemm xi ftit xita għall-ġimgħa li ġejja, però m'hemm xejn ta' barra minn hawn. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta appella lil pubbliku biex jiġbor l-informazzjoni tat-temp u anke twissijiet mis-sit uffiċjali tagħhom u mhux minn sorsi oħrajn fuq il-midja soċjali għaliex dawn mhux dejjem jagħtu informazzjoni korretta.